Matul l-2019 mal-200,000 persuna użaw is-servizzi online tal-Gvern. Jiġdu dan ċifri maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika għas-sena l-oħra, hekk kif intqal li kważi 60% ta' dawk li jużaw l-internet aċċessaw is-servizzi online tal-Gvern. Fid-dawl ta' dawn iċ-ċifri s-Segretarju Permanenti Ewlieni Mario Kutajjar spjega kif din l-aħbar hija ċertifikat pożittiv għal viżjoni tal-Gvern li jqarreb is-servizz pubbliku qalb in-nies. Il-fatt li qed ikollna nies 200,000 household li minna qed jiġi aċċessat il-servizzi li noffru bħala servizz pubbliku ma nistax ma nsejħilix li hija pass u aħbar interessanti u ta' sodisfazzjon għalina xi fisser li l-pjani tagħna qed iwasslu u qed nilħqu l-għanijiet tagħna. Il-Kap taċ-Ċivil semma l-investiment ta' 40 miljun euro fit-teknoloġija li qed jagħmel il-Gvern fil-qasam tas-servizz pubbliku. Qal li dan l-investiment huwa parti minn pjan ta' 3 snin għal ġejjieni tas-servizz pubbliku li kull ma jmur qed ikun aċċessibbli fuq pjattaforma diġitali. Intant il-Kap tal-Operazzjonijiet tas-Servizzi .gov Melissa Vella Boħaġar fissret kif l-aħħar stħarriġ mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika jikkonferma wkoll ħidmet il-Gvern sabiex iqarreb is-servizzi online lejn nies aktar imdaħlin fl-età. Naraw żieda fil-età naqra iktar avvanzata fejn qegħdin jagħmlu użu mill-government services u għaldaqstant ukoll dan huwa turija ċara kemm il-viżjoni tal-Gvern u tal-Amministrazzjoni Pubblika hija waħda pożittiva u viżjoni li tħares fit-tul. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.